Determinat, ċajtir u nebbiexi li kienu ħobb ħafna it-tim tal-Inter. Hekk kien deskritt Ryan Paul Tonna mill-kollegi tiegħu li bdieqa kbira fuqhom, iddeskrivew il-mumenti li qattaw flimkien kemm bħala kollegi kif ukoll bħala ħbieb. Ryan Paul Tonna, pulizija u missier ta' tifel ta' 5 snin, miet fl-Italja wara li faga fl-ikel. L-ekspettur Herman Mula li fil-passat kien jaħdem ma' Ryan fl-iskwadra ta' kontra droga, kellu biss klim ta' tifħir fuq il-ħidma breqqa li kien jagħmel il-Kuntistabbli. Mula jiftakar lil Tonna meta ddeċida li jbiddel l-istil ta' ħajja biex jibda jitħarreġ fl-atletika ħalli jkompeti fil-maratoni. Kulħadd taqqas rid jemmen. Letteralment meta filli konna noqgħod nagħmlu l-competitions meta morru niklu min ħajirbaħlu biex billi jkoll iktar minnu, filli f'daqqa waħda kollox bil-qies, kollox bleżat tiġib li kelmi jew hekk. Ġifieri dik kienet ammirabbli ħafna u ovvjament aħna meta kont għadni fil-pulizija u nitkellmu ma' rekluti jew pulizija domżar li forsi ma jkollhomx dik il-grinta biex jitrenjaw, konna nsemmu lilu bħala wieħed mill-eżempji klassiċi ta' persuna li bidlet il-lifestyle tagħha l-aħjar. L-ispettur Orjana Spiteri ftakret fi żmien li kienu jaħdmu flimkien fejn ftit ta' snin ilu bkew flimkien minħabba t-telfa ta' ħabib tagħhom fl-istess żminijiet. Hija qalet illi bl-isports żammew qrib ta' xulxin. Kien beda jiġri u jiena kont bdejt niġri, allura konna nagħmlu ħin twil nikkummenta u nibatu messaġġi l-xulxin fuq ġiri u ħwejjeġ u nutrition. Kien ħabib ta' vera. Kollega ieħor tal-mibki Tonna għalinna li hu ma kienx jitlef opportunità biex jiġbed saqajn sieħbu bit-tektik fuq il-futbol. L-iktar li niftakru ovvjament għal-futbol, l-Inter konna rom letteralment biex naqbad miegħu, ma u kien jagħmel li jar ħafna għar. Ma li tispiċċaw l-Juventus u jkun hemm riżultat ħażin kont nitfih il-mobile kont għax kox neħles minnu. Meta ħarġet naħbar li ħasdet lil kulħadd, l-istess persuni li kien jiddibatti magħhom dwar il-futbol bidlu r-ritratt tal-profil tagħhom bl-arma tal-Inter bħala turija ta' rispett lejn seħibhom li l-memorja tiegħu tibqa' anke jekk bħalissa l-mor qeleb il-ħlewwa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.